Ġie ffirmat ftehim transitorju mill-Ministeru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal mal-Fondazzjoni SEB biex din tkun tista' tmexxi residenza f'Fatima f'Taslima. Dan il-post se jkun qed joffri servizz ta' aftercare lill-adolescenti u adulti li jiltaqgħu ma' diffikultajiet f'ħajjithom u ħafna drabi diġà jkunu jgħixu f'residenzi oħrajn sa minn età żgħira. Dan il-ftehim bejn l-Istat u l-Knisja se jagħti serħan il-moħħ lill-Fondazzjoni SEB biex tistabbilixxi struttura ta' professjonisti soċjali li jkunu hemm ma' residenti tad-dar 24 sija kuljum. Preżenti għall-iffirmar tal-ftehim kien hemm il-Ministru responsabbli Michael Falzon li deskriva l-ftehim bħala l-bidu għal kollaborazzjoni iżjed soda u permanenti. Importanti li bħala pajjiż, bħala amministrazzjoni nkunu dejjem hemm mal kulħadd u rridu nkunu hemm għal dawk l-iktar forsi li għandhom bżonn mhux biss finanzjarju ma ta' appoġġ soċjali. Aħna naħdmu ħafna mal-Fondazzjoni SEB ħafna diversi ftehimijiet, dan huwa ftehim biex ngħidlek transitorju, ħares il qudiem li konna ftehim aktar fis-sod aktar permanenti. Id-direttriċi tal-istess Fondazzjoni Von Mallija qalet li Fatima tingħaqad mal-4 residenzi oħra li tieħu ħsieb l-istess fondazzjoni bħala shelter għat-tfal u nisa bi problemi ta' vjolenza domestika. F'dan il-perjodu transitorju se nkomplu nassistu lil dawn in-nies illi qegħdin residenti hemmhekk bħalissa blan illi fis-snin li ġejjin il-home issir residenza ta' aftercare, ġifri se tkun residenza għal żgħażagħ illi kienu qegħdin jgħixu fid-djar residenzjali saru adulti imma qatt għandhom bżonn is-support. Din id-dar li kienet titmexxa mis-Sorjiet tal-Ursolini se toffri refuġju u appoġġ lil żgħażagħ u adulti li ħafna drabi ftit sabu sostenn minn oħrajn fil-ħajja.